L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej: Intom tgħidu mhijiex sewwa l-imġiba tal-mulej. Issa isimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhijiex sewwa? Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa? Jekk wieħed ġust jitbiegħed mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen u jmut minħabba dan, minħabba ħażunitu jkun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura mid-dnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaqq u l-ġustizzja u jsalva ruħu. Għax ikun intebaħ u reġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek, mulej. Triqatek, mulej, għarrafni. Il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Għalik nixxenna il-jum kollu. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek, mulej. Ftakar fil-ħniena u fit-tieba tiegħek għax huma minn dejjem, mulej. Tiftakarx fil-ħtijiet u fid-dnubiet ta' żożiti. Int tajjeb, mulej. Ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek, mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Jmexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek, mulej. It-tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostoli l-Filippin. Ħuti, jekk hemm fikom xi faraġġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fehma waħda u mlewni bil-ferħ. Ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn pika ta' partit, anqas għalf taħir fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lill-ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom m'għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħadd ieħor. Aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. U li għadt li kellu natura ta' Alla, ma qagħdx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir, sar jiġbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għarkub tihom u kull il-sien jistqar Ġesu Kristu u l-mulej, għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu: Intom x'jidrilkom? Kien hemm raġel li kellu 2 toliet. Resaq fuq il-kbir u qallu: Ibni, illum mor aħdem il-għalqa ta' dwieli. U dak qallu: Ma rridx. Iżda mbagħad biddel il-fema u mar. Resaq fuq l-ieħor u qallu l-istess: Arani sejjer sidi, qallu dan, u ma mar xejn. Min minnhom it-tnejn għamel kif rid il-Missier? L-ewwel wieħed wieġbuh. U qalilhom Ġesu: Tassew ngħidilkom li l-pubblikan u n-nisa tat-triq daħlin qabilkom fis-saltna ta' Alla. Għax Ġwanni ġie għandkom miexi fit-triq tal-ġustizzja u intom ma jemmintuhx, iżda l-pubblikani u n-nisa tat-triq emmnuh. U għalkemm intom rajtu dan kollu,
bqajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fema tagħkom u ma jemmintuħx. Il-kelma tal-Mulej.